Mela, l-aħħar parti tal-programm tagħna kull nhar tajjeb bħall-espert fejn tidħol teknoloġija ħabib tagħna Rej. Kif aħna? Wara l-offsinhar tajjeb. Lilek ukoll. Lilek tal-ispettaturi veru. Ġimgħa oħra Rej. Ottim koll, jaw għaw. Inkluż id-direttur. Ġimgħa tajba. Ejja ta', dis isħana. Semis. Mandu rajt hekk tarani mitluq. Hekk. Sabiħ li jitu ħuna għara siesta għara l-offsenar, tibda ma ta' jkollok ċans. Jkollok ċans. Inti zgur mandek ċans. Jgħu tmurna għara l-baharek. Inti zgur mandek ċans, għalix. Il-ħin t-sibu, da, il-ħin t-skante għam s-sibu. Ma t-tipjan. Ma jina għandi la safari, waslu li su kunet tamil. U flok siesta. Le, naħdem, naħdem. Tkun id-dur fit-toroq ta' t-tile distret. Ekku. Tħabbat il-bibina xe miskuna t-istri. Importanti li żżomm kuntattu. Ma ċittadini, xwara kollo xina kandidat. Rritajtek proset tal-bira, rajtek fi piazza. Ma rajtek xlajf, rajtek dal-ħodu, xikunna mi repetizjoni. Fejn tkellimtu anka fuq inizjattiva sabiħa tal-istudenti. Meżura ġdida tal-gvernu, ovvjament, ta' minn faħħarra xwara kollox. L-importanti li f'pajjiżna nrewmu iż-żgħażagħ li tilgħin, it-tfal li tilgħin, u nagħtuhom l-opportunitajiet u ninvestu fihom. U fil-fatt din hija miżura mill-gvern għax wara kollox tajjeb li ngħidu. Inwedu u nagħtu u anki nagħtu dak li ma wedux ukoll. U din hija miżura oħra minn daw. U l-gvern dik ifni l-inizjattiva biex żgħażagħ li qegħdin post sekondarja minn-lum stess, bażikament, ħaj irċievu voucher li ntitolhom għal 300 euro fis-sena internet connection b'xej. U meta tajt internet connection, ġorġ huwa tajjeb li t-telespettaturi jifmu. Inti qed titkellem fuq 25 euro fix-xahar. 25 euro fix-xahar tixtri waħda mill-aktar internet subscriptions veloċi li hija f'pajjiżna li għal 1 gigabit 25 euro fix-xahar. Allora importanti ħafna ir-rieda tal-gvern illi jinvesti fiż-żgħażagħ tagħna, jagħtihom lodot, mhux biss l-edukazzjoni b'xejn, imma lodot ukoll li jmorru mal-edukazzjoni llum il-ġurnata biex inkomplu niżviluppaw aktar żgħażagħ u tfal biex pajjiżna jkollu l-aqwa riżorsa. L-aqwa riżorsa ta' riżorsa umana. Ħallix. Ħalli l-kumpanniji meta jiġu investu Malta daw il-ġganti fit-teknoloġija u daw il-ġganti f'ħafna industriji differenti isibu fil-Maltin u fl-Awċin, iż-żgħażagħ Maltin u Awċin, lesti jaħdmu ġewwa l-opportunitajiet li qed iġibu flokqod iġibu nies minn barra ħajjieħdu l-ġobbijiet tagħna iż-żgħażagħ Maltin u Awċin. Ovvjament dik kienet miżura li ħataffettwa il fuq minn 3,000 student f'post sekondarja u li tlaħħaq kważi mal-miljun euro fondi diretti. Ġifi daqshekk ħadd iswih il-gvern. Għalhekk importanti ħafna inti li inti omm jew nanna ta' żagħżugħ jew żagħżugħa ibqa' spruna l quddiem it-tfal illum kollha kemm huma mill-kbir sa żgħir l-inqas li hija f'skola jew forsi dak li traskura u anke dak li huwa fl-università u dak li huma post sekondarji importanti għandna bżonnkom fil-pajjiż kollha kemm intom biex meta l-ekonomija tagħna tirpilja hemmhekk għandna bżonnkom biex titħlu f'daw il-jobs u tagħtu riżultati lill-pajjiżna. Huwa importanti ħafna. Sewa tiegħi Ġorġ, għaliex importanti li ninvestu fiż-żgħażagħ tagħna. Importanti li ninvestu fiż-żgħażagħ tagħna aħna Malta hija żgħira u riżorsi tagħna huma aħna stess, in-nies tal-pajjiż. Jiġifieri importanti ħafna li żgħar għandkom l-opportunità itgħallmu għaliex it-tagħlim jiswa lilkom u jiswa għall-pajjiż għaliex meta l-pajjiż investi fl-istess nies tiegħu jkun qed jagħmel l-ikbar investiment li jista' jagħmel. Nejt għalija? Naqsakku, mela, għasulħin d-demu għakku. Illum ħanamlu app interessanti, bħal WhatsApp, imma Signal, iktar, bażikament, dina posta marufa bħala app li jinti t-exchange messagġi mod aktar sikur. Għarajt, ġifiri. Ma minn tibba trid ikollu din l-app? Ija, mela. Illa għu ġifiri ħan iżda l-app oħra. Ekku, ekku, ekku. Ma huwa metodu ieħor ta' sigurezza kbira dil-ħaġa. Ġifiri privatezza hija ħafna. Melissa flaktib nibda nibat n-nis. Għandek WhatsApp, għandek Signal u Signal. Ija, kħan uqdu sejri nek, kħan nispiċaw bħafna apps installati. Dabħal għandek il-Facebook, għandek l-Instagram, għandek il-Twitter. U minn jaf kamil dujħet li jenna naddejjien. Ma per eżempju, Facebook sibtu tajje, pali xe kinta l-ritrat fuq il-page tijaj.
automatikament. Imur li fuq Instagram, allora dik saħħa. Fuq Twitter lejk, għallok it-tella separatament. Twitter aktar nitkixxef, mill-intella. Aha. Imma Twitter iktar jintuża minn entitajiet, forsi politiċi u hekk jiġifieri fuq dak il-level. Imma l-aktar li użat huwa meta tajt Instagram iktar użat miż-żgħażagħ u meta qed titkellem fuq il-Facebook iktar mill-ġenerazzjonijiet kollha. Biex ngħidlek. Unfakkarkom minn qed jarana illi hemm dat-tagħlim xejn iktar il quddiem insemuh tagħlimi applikaw jekk inti qed tarana hom ġenitur anzjan adult inti x'inti u tixtieq tkun taf kif tinsalla daw l-apps u forsi toħol laptop miegħek u jkun hemm teacher u jorik, hemm tagħlim apposta b'xejn minn ġewwa żejtun, ovvjament issa taraw naqra x'isimhom hawn il-notifiċi li ntellalkom biex intom tagħmlu dan u tistgħu tapplikaw u tistgħu. U dan kompletament kollox b'xejn. Ejja, mela. Intom ma tħarsu xejn. U tista' titgħallem fuq il-mobile li għandek, fuq il-tablet. Da' kull iskop. Bring your own device. Inti għandek diffikultà fuq il-mobile tiegħek hemm mara. Fuq il-mobile tiegħek jew fuq il-laptop tiegħek jew fuq it-tablet tiegħek. Forsi Jason ħalli nafsi tem waqt qed inpass b'su ħalli dak li jkun jekk forsi m'għandux bajro u kart taħdej ikun jista'. It's a bit. Kif tista tarom? U kif tista dak ir-ritratt tissejvjah? Kif tista dak ir-ritratt tagħmlu? Parti mill-profil tiegħek fuq Facebook. Qed tifhem? Element ta' sigurtà ma minn għandna naqsmu l-informazzjoni, r-ritratti tagħna, eċetera, eċetera. So importanti ħafna. Dawk it-telespettatur eseguna, itħlu f'dik il-link jew tistgħu iċemplulna u tkunu tistgħu tibbukjaw. Ħinijiet hemm diversi, gruppi żgħar ta' qishu tliet erba' min-nies u tistgħu nerġa' lilkom dan huwa tagħlim. Bxejn għalikom l-anzjani u l-adulti kif għandkom miktuba. Tajjeb, prezentaw. Hemmhekk hemm sellem ix-xlokk kajri ara. Hemm marsa xlokk. Waħda minnhom dik kienet toqgħod iżriq minn hawnhekk insellmilha. Ma nsejx x'imma. Poli, mhux għalik. Poli. Nsellmulha minn hawn. Tal-kanal. Dak xlokk kajri. Qajt magħhom ovvjament. Hi lażem intwieldu qatt ma nsa xlokk imma proprja l-mamma tagħha miż-żriq kien. Is-signal kif kont tnejdilkom hija app. Ta' sigurtà tistgħu tniżluha u ovvjament kont tistgħu tibagħtu messaġġi u hekk. Tista' ċempel ukoll. Tista' ċempel ukoll minn. Ma l-istess bħal WhatsApp. Aha. U tajjeb li ngħidu li minn irid aktar informazzjoni forsi ma ħadli nix daqshekk ħin. Le ftit fadal minn huwa. Jidħlu fil-YouTube channel Rea Bela u għandkom librerji hemmhekk. Issu skola virtwali. Mhux sfuċċek eh. Veru jiena veru nsiba tajba din. Għadżili tiġi nġi f-moment li neħel u najtħi għan idħol f-tarej. Għan idħol f-tarej. Għan għana. U nimxie pas-pas. U videos, na mux bl-Inglis daw. Videos bil-Malti. U l-klim li tuża. U għasempliċi li tista' jifmu kol. Għasla nifmujien jifmu kol ħajna knajdilu. Ekku. Dak huwa parti mill-vetu li jien 30 sena nallem il-kulħadd tista' tgħid fil-kunsill lokal. 35 sena ilu li bdejt nallem fil-lokalitajiet. Naħseb inna 25 sena issa fil-1995-96 bdejt mill-ewwel kunsilli. Għax fil-95 daw jiffunzjonaw il-kunsilli f'Malta. U jiena qisu sena wara hekk bdejt diġà. Tejb ngħidu li kellu 15-il sena ta' biex minn tagħmel il-kalkoli. Le x'15-il sena, le jiena fil-1967 twilit. M'għandix ma niddej għax ngħid li għandi 53 sena. Imma sar snin bejn u bejn. Inħossni għad niżajr u mimli bl-enerġija l-sfidi ġodda. Dik importanti biex. Isma, u għalek, issa tajt għal-politika u koll, għalix għandek enerġija. Tajt għal-politika, tajt għal-politika, x'ovvjament. U tajt għal-politika, x'għandek stoffri fejn tidħol teknoloġija. Għax nemmen illi, mhux għax teknoloġija biss, għax jiena edukazzjoni, ma hemm ħafna affarijiet u suġġetti. Imma naħseb illi wasal iż-żmien illi dak li tajt lill-poplu fuq livell ta' teknoloġija nixtieq inkompli ntih ukoll fuq suġġetti varju. Nkunx nixpruna ħafna ideat il-qudiem biex il-pajjiż ikompli avvanza u iżjed il-Maltin u l-Awċin ikompli avvanza. U żgħażagħ speċjalment, jien għandi għall-qalbi żgħażagħ u t-tfal tagħna. Nixtieq li nkomplu ninvestu fuqhom
biex adapitada ikunu huma l-kapijiet u ikunu huma li jmexxu l-dan il-pajjiż b'aktar integrità u b'aktar direzzjoni lejn is-suċċess li għandna bżonn. U b'dak il-kumment mill-isbaħ ħana ntemmu r-rokna, ntemmu l-programm tagħna. Grazzi lej, dejjem salili għal Salin, importanti. Li sellinna għalija għax nafli tkun qed tissegwina wkoll ta'. Mela, ver, wasalna fi tmiem. Nirringrazzjaw lit-telespettaturi grazzi l-ġentru Moda u l-stage line għall-makeup kilba min irid kalla mit jerġgħu jkun magħkom għadha grazzi lill-sponsors. Jiena u Mariża. Taj, jiena u Mariża. Jiena u Veronika. Qed nagħmlu l-ħamis. Illum l-erba' darli. L-erba. Għada jiena u Veronika ħanerġgħu nkunu l-ħamis. Sakemm nerġgħu nintgħu tinsew x'il-bnadar, Rej, għajt il-taftila diskret. Tajjeb biex waħlu l-bnadar ta' Malta fit-tieqa bħala support għal-Destiny. Il-biraħ, il-biraħ. Brillanti. Diġa sellimni l-fatt. Ħanejt il-kelma Maltija faqgħet parkum. Faqgħet, iva, vera faqgħet. Faqgħet l-Ewropa. Id-dinja, mhux l-Ewropa, s kell enerġija stupenda. Ħossa ġo fik il-kitkexkex. Nintaqgħu għadha ħbieb, tislijiet. Insalmulkom. Tixtieq titgħallem tuża t-tablet, il-laptop jew il-mobile tiegħek? Applika issa għal Tagħlim b'xejn għal kulħadd li ħajsir minn ġewwa ċ-ċentru tagħna fiż-Żejtun. Ċemplu issa fuq 27 33 34 08. Imi Tagħlim b'xejn għalik.